Waqt li kienet jagħti l-awguri tal-bidu tas-sena, l-Arċisqof Pawlu Cremona qal li l-Knisja tixtieq li l-familji jkunu ffurmati minn mara u raġel. Il-ħadd filgħodu mal-ġurnal The Sunday Times, l-Isqof Awżiljarju Charles Scicluna qal li f'laqgħa li kellu mal-Papa Franġisku, il-Papa esprima tħassib tiegħu dwar il-liġi tal-Unjoni Ċivili u li koppji tal-istess sess se jkunu jistgħu jadottaw it-tfal. Dwar din id-dikjarazzjoni One News ħar reazzjoni ta' Gabi Kalleja mill-MGRM u Joe Gerada li huwa chairperson tal-Fondazzjoni Servizzi tal-Ħarsien Soċjali. Gabi Kalleja mill-MGRM qalet li qed tinsab ċerta li l-Papa jaf li d-drittijiet tal-Unjoni Ċivili barra pajjiżna ingħataw f'pajjiżi oħra. Fimni naħseb li il-Papa li ġej mill-Arġentina jaf li din mhix sitwazzjoni li hija realtà f'Malta biss għax f'pajjiżu stess għaddit liġi fejn daħlet l-ugwaljanza fiż-żwieġ inkluż l-adozzjoni, ġifieri naħseb li hija realtà li l-Papa għandu familjarità kbira magħha u jaf ukoll ċerta li dawn huma drittijiet li huma wkoll possibbli jew ingħataw ukoll f'diversi pajjiżi oħrajn. Hija sostniet li fl-aħħar tħossha xxurtjata li f'pajjiżna għaddiet il-liġi tal-Unjoni Ċivili u li fl-aħħar saret ġustizzja ma' dawn in-nies. M'intix lestati wkoll ġustizzja lil kull ċittadin u l-ġustizzja tiġi mill-istess aċċess għad-drittijiet li għandhom ċittadini oħrajn, jiġifieri tajjeb veru li wieħed ma jiġġudikax imma ħafna iktar importanti għal persuni illi id-drittijiet tagħhom jiġu mħarsa. Iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Servizzi tal-Ħarsien Soċjali Joe Gerada qal li l-Gvern bil-liġijiet tal-Unjoni Ċivili għandu lan li jara drittijiet tal-persuni umani ikunu mħarsa. Qed ngħidu l-punt di vista hija waħda min-naħa tal-Knisja morali, min-naħa tal-Gvern jara li d-drittijiet fundamentali tal-ċittadini tiegħu ikunu rispettati. Gerada żied jgħid li żwieġ bejn koppji tal-istess sess huma parti mid-drittijiet fundamentali tal-bniedem. Żwieġ bejn tnejn minn nies li huma tal-istess sess hija parti mir-rikonoxximent tad-drittijiet fundamentali.